dak kollha li jgħinuna minn dak illi setgħu nirringrazzjaw minn qalbna għas-somma stupenda illi ħatejna biex inżidu il-ħidma bis-saħħa tagħkom ta' 178,818 euro. Kienet din is-somma miġbura fil-maratona ġbir ta' fondi li tellet il-ħadd fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Maratona fl-okkażjoni tat-tifkira ta' jum il-ħelsien bit-tema bis-saħħa tiegħek inkomplu nżidu l-ħidma. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat fakkar kif is-sena li għaddiet il-Partit Laburista ġabar madwar 150,000 euro. Iżda din is-sena minkejja ma kienx hemm żmien biżżejjed biex isir ix-xogħol kollu li sar is-sena l-oħra, is-somma miġbura mhux biss qabżet l-aspettattivi tal-Partit Laburista, iżda anke s-somma miġbura f'Marzu 2011. Matul il-maratona li bdiet minn filgħodu, ittella spettaklu ta' kantu sfin minn diversi artisti lokali. Kienu bosta dawk li attendew u li kellhom l-okkażjoni biex jiltaqgħu jitkellmu mal-amministrazzjoni u tmexxija tal-Partit Laburista. Id-donazzjonijiet tal-poplu Malti u Awċi se jintużaw biex tissaħħaħ il-ħidma tal-Partit Laburista fuq bażi nazzjonali, hekk kif fix-xhur li ġejjin se jkun qed jaffaċċja kampanja elettorali.